Ikomplu jintlaqgħu b'mod pożittiv il-proposti ġodda ta' Joseph Muscat tal-Soċjetà Ġusta. Bi gvern ġdid meta l-ġenituri tal-persuni b'diżabilità jiġu nieqsa, dawn il-persuni jkollhom tistennihom sistema ta' kura u residenza fil-komunità. Il-proposta ta' Dr. Joseph Muscat hija tajba ħafna. Qed tisserraħ ħafna imħuħ tal-parents li għandhom it-tfal b'diżabilità. Għax wara mewthom se jkunu soddisfatti li jkunu jafu fejn qegħdin. Il-President tas-Soċjetà Maltija tal-Persuni Neqsin mid-Dawl Franz Tirket jgħid li l-proposta tindirizza l-karba li ssir mill-ġenituri tal-persuni b'diżabilità. Di hija talba ta' oġġeħ ta' qalb tal-ġenituri li ilha titallab għalkemm hawn ċertu djar mhumiex biżżejjed. Jgħid li minkejja appelli għall-għajnuna li għamlet is-soċjetà tal-Omja mal-Gvern preżenti kollox baqa' kif kien. Għajnuna li għadkom mhux qed issibu daqstant mill-awtoritajiet ta' Malta? Le, xejn. Fil-fatt għamilna żmien nittalbu mal-Ministeru tal-Edukazzjoni dejjem tgħidilna ġib il-quotation, tu għall-quotation għajna fejn konna. Konsegwentament f'pajjiżna baqa' qatt ma daħal il-kunċett ta' ħajja indipendenti għal persuni b'diżabilità. Fil-fatt hawn Malta qatt ma kellna independent living. Kull min jaf xi ħaġa bl-inizjattiva tiegħu stess. Aqqas biex timxi bil-wajstik ma għandek da opportunitajiet li titgħallem. Bil-proposta tal-Partit Laburista, Gvern ġdid jinċentiva l-użu ġenwin ta' trusts biex riżorsi finanzjarji, assi u wirt li jitħalla minn ġenituri u persuni oħra lil ulied b'diżabilità ikunu eżentati mit-taxxi u jiġu użati bl-aħjar mod fejn ir-regolatur ikun l-Istat.